Xi kotba jiksbu ħajja ħafna itwal minn oħrajn. Fosthom is-srieb reġgħu saru velenużi. Romanz li rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb ġie tradotta lil sna oħra u issa qed jinħadem f'film fejn il-lingwi użati huma parti essenzjali minn nisġa. Is-srieb reġgħu saru velenużi hija storja fuq attentat fuq il-ħajja ta' Dom Mintoff fit-tmeninijiet u l-impatt li dal-attentati ħalli fuq in-nies li kienu b'xi mod involuti fih jew affettwati minnu. Bħalma hu primarjament Richard Sammut Petri li jiġi involut f'dal grupp li jixtieq joqtol il Dom Mintoff fit-tmeninijiet. Imma l-istorja wkoll ta' tifel ta' Richard Noel Sammut Petri li fit-2012 narawh bħala jaħdem bħala traduttur Brussell u jiġi lura Malta biex jattendi l-funeral Tommu u bil-mod il-mod jibda jiskopri iżjed u iżjed x'ġara minn missieru kif ġie involut f'dal komplott. Huwa fil-fatt l-aspett lingwistiku li naħseb huwa li żied importanti, li żied interessanti f'rigward il-ktieb, ir-romanz ta' Alex Velaġera. Jew inqas l-iktar ħaġa li toqtok mill-ewwel. Għax huwa fil-fatt romanz bilingwi fil-veru sens tal-kelma. Jiġifieri li juża kemm Malti u kemm Ingliż bil-mod kif ikellmuh ħafna nies f'Malta, jiġifieri taħlita ta' Malti u Ingliż. U dan mhuwiex biss device lingwistiku tal-ktieb, imma huwa wkoll jagħmel parti mit-temi u min-narrattiva anke tal-ktieb. Għax Noel Sammut Petri huwa xi ħadd li jiġi minn background familjari fejn jitkellmu primarjament Ingliż, imma mbagħad meta jmur jaħdem Brussell u jibda japprezza iżjed il-kultura Maltija, jibda qisu iħoss li dawk in-nies tal-klassi soċjali tiegħu li jitkellmu esklusivament bl-Ingliż huma nies pretenzjużi jew li għandhom ċertu nuqqas ta' integrità kulturali, ħansejħu hekk. U dan insomma jiforma parti mill-vjaġġ tal-karattru ta' Noel. Ġifieri naħseb dak hu li għamlu u li kien għamlu interessanti bħala ktieb meta ħareġ fi-2012. Meta ġejna biex nadattaw il-romanz, biddilna ħafna mill-romanz jkolli ngħid. Huwa romanz rik ħafna u kumpless ħafna mill-lat psikoloġiku u mill-lat narrattiv ukoll, imma ovvjament fil-film titara kif se tqassar l-affarijiet u tagħmilhom viżwali. Ġifieri kien hemm jiena u Martin kellna diskussjonijiet twal u anke diffiċli ħafna fuq kif ċertu temi tal-ktieb noħorġuhom b'mod li jaħdmu viżwalment u li jaħdmu f'terminu ta' satej li kien li huwa d-duration tal-film. U dan kien involva ħafna ġifieri li tħares lejn l-istorja, tara x'inhuma l-punti ewlenin tal-istorja u t-temi ewlenin u tara kif ħatoshorhom u tagħmilhom b'mod dinamiku. Ħarist ħafna jien pereżempju mill-lat ta' ġeneru, il-ktieb qisu jagħti dak il-ħiel ta' thriller li aħna għamilnieh daqsxejn iżjed forsi ovvju fil-film. Looking forward ħafna biex nara kif l-udjenza Maltija, speċjalment dak li jafu bil-ktieb, jesperjenzaw il-film. Jkolli ngħid li dal-aspett bilingwi kien iktar faċli għalina milli seta' jkun għat-traduttur tal-ktieb pereżempju, għax essaċ aħna bħala filmmakers stajna nifukaw fuq dialogu biss. Ġifieri għalina pjuttost sempliċi l-affari, jekk karattru jitkellem bl-Ingliż, niksbu dialogu bl-Ingliż, jekk karattru jitkellem bil-Malti, nikbu bil-Malti, u anke jekk karattru jitkellem taħlita ta' tnejn, nikdbuha b'dan il-mod. Imbagħad id-direttur jaħdem mal-atturi biex joħroġ dan l-aspett bil-mod li żied dinamiku li jagħmel sens.
xewqa tiegħi huwa li proġetti pal proġett tagħna jisiru ħaġa regolari mhux l-eċċezzjoni. Kif rajna dal-aħħar ftit snin anke fuq livell internazzjonali u fuq livell anke fuq livell ta' streaming services il-kbar bħal Netflix, programmi, films u serji b'lingwi differenti li mhumiex bl-Ingliż huma popolari xorta. Ġifieri dal-impressjoni li bil-fors tkun bl-Ingliż biex tkun popolari naħseb issa uried biċ-ċar li mhux il-każ. U m'hemm l-ebda raġuni għaliex il-Malti m'għandux forma parti minn din revoluzzjoni ħanajdu hekk. Il-priorità għandha tkun li tagħmel xogħlijiet ta' kwalità u stejjer li jkollhom element partikolari ta' kuntest Malti, ma li jkollhom element ukoll universali li jista' jinftiehem f'udjenzi internazzjonali. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.